trit sajma kif għajjajt. Sorry, ħadu. Tajtu, it-trick or treat. Isu bħal meta l-membri parlamentari jamlu l-house visits. Imma meta nċemplu l-bib aħna jieħdu gostu tuna xi ħaġa. Vera, u meta jċemplu ma jieħdu qata u ħafna drabi l-membri parlamentari joħdulek xi ħaġa. Aj, ma kif għajjajt. U mhux aħjar ħabba l-obeżità. Wow, x'inhi di? Obeżità. Wow, erġajdili. Obeżità. Xi tfisser? Aħna Maltin ġejna l-ewwel fl-obeżità. Mhux bil-fors taħt il-Labor f'kollox qed niġu l-ewwel. Inta f'xini obeżità? No. Obeżità ġifieri li aħna l-Maltin l-iktar li għandna xi ħamma ġisimna taf? Insomma vera taħt il-Labor għax kulħadd tixaħħam il-kulħadd. Mela għalhekk. Xie? Għalhekk tawna karrotta biss. Min? Dak, il-membru parlamentari Tonio l-Fenek. Dak kien żmien meta kien jagħmel il-budget Tonio Fenek. Il-mamiti għalt li dal-budget kien budget kozmetiku. U xi tfisser? Ma nafx imma laqala Simon tagħmel sens. Mhux forsi għax ollew il-cosmetics su? U taf li għandi kun smajt illi anka irranġaw il-minimum wage. Veru kif għamluha? Min minimum ġabuha miżerja. Isma, imma kemm ħadna gost aħna u ġejjin waqafna ant il-Ministru Mizzi. Konrad? Konrad. Jekk ħajitkellem nitlaq il-barra. No, ibqaw. Tana biljet tal-tnejn biex immorru ġurnata fan fuq it-tanker tal-LNG. Mux ħan niġi miegħek għax għalulna, anzi Simon għalli li dak żgur ħajisplodi. No, imma Simon ċert li jaf x'inhu jgħid. Żgur li jaf x'inhu jgħid Simon. Żgur? Żgur li jaf x'inhu jgħid. Għax anke qal li ħajrbaħ l-elezzjoni. Kważi dejjem ikun jaf x'inhu jgħid Simon. Imma li hu żgur illi mhux ħan jiġi fuq it-tanker għax anke intom vera ġibtu wakkera il-bajja ta' Marsaċlo. No! Il-mami qalt li kważi kif ġie hemm fil-bajja ġie veru jaqta fejn Luzzu ġie ħelu. Mela, bellezza! Insomma, jiena żgur mhux ġej miegħek fuq dak u kif nitilgħu aħna n-nazzjonisti neħħulkom minn hemm. Iddu mhux taħsbu għax 18 sena biss għandu hemm it-tanker. Aj! Kessaħ ja kessaħ, Simon ħajirbaħ fejna, Simon ħajirbaħ l-elezzjoni u ħajirbaħ ara l-wieċ u ħajirbaħ għalli xaw il-korruzzjoni u wasal iż-żmien għal-korruzzjoni ġdida issa. Taf li meta tirrabja int. Vera tidher kattif u tal-biża. Vera? Jintaf minn nibża minn Joseph. Ħajtu jagħmel il-diskors tal-paċet u jkun jisu l-jum u jkollok bżonn nissidġu biex ma jikdimek. Immentkom tal-Labor sraqtu għomna 3 siġi. Imma kemm ftaħar kemm għamilna affarijiet tal-Labor. Għamiltu ħafna ma mal-anzjani ma għamiltu xej. Qed imutu bil-ġuħ. Ħares lej Peppil ħen kollu jkolli idejh. Ħaraħħa jkollha idejh. Wow! Ħalli nkun għattirek. Stenna ftit u anka ta' traffic ħan irranġaw. Femni nistennew biex tmur kullum kinti tistenna satej fil-karozza. Isma, għazbarna xej ma għanna flus. Titlamlu ċeduli. No. Isma, ġusna naqdu pala partiti. Għax jek ninaqdu najdlek nixbru iktar għal-ħarajn. Eħarsu hemm ta' parsi. Eħarsu hemm. Ta' parsi għet nħabtu. Eħat jelbenna da. Ta' parsi l-biet. Ta' dak dur, knock, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hello, jena Josh Laborist. Jena xon nazzjonalist. Tista please settina l-flus. Ħanitfawhom fil-karus. Imba Joseph jaħseb fik. U Simon minn ximkien xi ħaġa jagħti.
kemm jaħseb fik. Imma xi darba żgur Ifottigen! Trick or treat! Isma, għadu tajlu li b'attività li jem għada. Mela, għada u ħana tik żewġ biljetti wkoll biex tilbes kostum tal-Halloween fil-ġampula. Mux għax għandek bżon. Combination u parties bil-music tal-90s jekk tiġi u kollok laqwa kostum tirbaħ vjaġġ ukoll. Iva, fil-ġampula. Sanajt il-mendi forsi titħajja. U xaġa zaħira oħra bħala dan u sanna it-tnejn qed ngħidu l-ġenituri u tfal jekk iridu jiġu trick or treat vera, magħna tajjeb, qed nixbru 10 euro mant il-kbar, 5 euro mant iż-żar, u mbagħad semmorru bihom imma ħantuhom il-missjoni wkoll. Proset ta' xogħol li qed tagħmlu anke mal-missjoni.